Marvik Stivala ta' 42 sena li jgħixinna xarġi akkużat li ftit tal-jimilu ta' fastidju lil oħtu fil-waqt li abbuża minna fiżikament u anki mentalment. Kawża ta' dan it-tfajla kienet qed tgħix f'ħajja ta' biża' illi ħuha se jkun qed juża l-forza kontrija. Fil-qorti d-difiża għamlet talba biex l-akkużat jinħeles mill-arrest. Iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal din it-talba għal fatt illi oħtu għadha trid tixed. Fis-sfond ta' dan il-qorti preseduta mill-Maġistrat Estrid May Grima ċaħdet din it-talba anke fid-dawl illi dan hu każ serju li l-imputat għandu problemi serji ta' droga. Għalhekk il-Maġistrat ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront ta' oħt l-imputat fil-waqt li irrakkomandat lid direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin biex Stivala jingħata l-għajnuna kollha meħtieġa kemm psikjatrika u anke psikoloġika biex hu jaqta' l-vizzju ta' droga. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontra. Christian Spiteri ta' 41 sena li jgħix Santa Venera tressa l-qorti u ammetta li fastidja lill-eks sieħba tiegħu fosthom permezz ta' tamir elettroniku blan ewlien ikun li joħloq narrattiva falsa biex jimala fama. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużat ikkopera mal-pulizija u li ammetta mal-ewwel waqt li ntqal li huwa riċediv. Ġi spjegat ukoll li dan il-każ seħħ wara li l-akkużat sellef ammont sostanzjali ta' flus lil allegat vittma f'dan il-każ. Fis-sentenza tagħha l-Maġistrat Estrid May Grima illiberat lil Spiteri bil-kundizzjoni li ma jwettaqx reat ieħor fi żmien ta' sentejn filwaqt li mmultatu somma ta' 1500 euro. Inħarġet ordni ta' trażżin fil-konfront ta' Spiteri għal protezzjoni tal-eks sieħba għal perjodu ta' 3 snin flimkien ma' garanzija personali ta' 2000 euro.